Il-lejla t-tajba, signori, nil-għawkum għal-Dimolta Barbecue League. U miexjien, signori, miexjien biex noqorbu naraw min ħajkun ir-rebbieħ. U r-rebbieħ, kif qed pinti, ħajkun qed jilbes il-medalja ta' ċampjen ta' Malta. Isma, għattetlek li jena bħala background ġej minn familja sejata koki. Vera. Għana jillek kemmuwek. Il-buz-buz nanna tijaj kienet jili ħarġet bil-ġbejna Maltija. Ostrejna. Mbagħad għandek il-buz nanna, jekk minn ser żball, tajjeb, kienet jili ħarġet bil-fenek moqli. Daqshekk fil-qrib. Il-nanna vvintat il-vulvant. Għara l-metek tajda n-nanna, vulvant. Le t-takax dawru għannis, umbat. Vulvant. Umbat, ommit. Umbat, toħġ tajden, naġnafu xamlet. Xamlet. Pudina. Pudina kbira għamlet lejlek, mux ħajer t-spiega l-daw kienis li forsi għet jarawna l-ewel darba xinu dal-program u xħet jistennew li jaraw mnaw f-tiħor. Dal-għor darba għet jarawna. Naf. Mela ħagġa tannek li jtarawna l-ewel darba xin ma jistax nifem fuq il-televizjon xin sa jkun hemm aħjar minn dan il-program. Tajjeb, qed nkellimhom. Imbagħad apparti hekk insomma minn ftit ħajtlu tliet timijiet, imbagħad se jitlu strax-nati ġol mini market tagħna jażlu l-ingredjenti kollha li hemm bżonn biex jakkomodaw lix-chef tal-ġurnata dak illi ħajdu ilhom il-platt. U minn hawn nirringrazzjaw ukoll l-Angelo Aquilina Refrigerators tal-Friġis. U min jirbaħ? U min jirbaħ għandu dawn il-rigali. Il-premju finali inkludi kċina ta' barra inkluż il-barbecue u aċċessorji provduti minn Bull Europe u kompluta bl-irħam grazzi għal ċini marbles valur ta' 15,000 euro. Mejda mamula kompletament bl-irħam valur ta' 3,500 euro grazzi għal ċini marbles. Sistema ta' reverse osmosis grazzi għal Bridgepoint valur ta' 400 euro. Hamper ta' hood grazzi għal Azzuffardi Fisheries. Hamper ta' laħam grazzi għal Churchill Butcher. Hamper tal-ħajn grazzi għal George Borch Limited. Voucher għal prodotti Secotex grazzi għal Flamingo. Hamper tal-ħxejjes grazzi għal Muffinmax. Hamper bi prodotti Fiorucci grazzi għal Target Co. Hamper tal-xorb grazzi għal M. DeMaio Wines and Spirits Limited. Għażla ta' prodotti Mighty Nuts grazzi għal Lem Brand. Fliskun Limited Edition Grand Cavalier Sirac Jeroboam grazzi għal Emmanuel Delicata. Il-valur totali tal-premjijiet u tal-fuq minn 20,000 euro. Illum jilgħabu tliet timijiet. Wieħed minnhom sfortunatament se jħallina qed ngħid sfortunatament għax kollha saru ħbib tagħna isom. Drajnilhom, però ħanarġgħu narawhom f'dawn il-kċejjen għat-tielet darba. U nibdew bit-tim minn Għawdex b'ħassolt ngħidilkom illi l-aħħar mara li fadlilna fil-kompetizzjoni il-Hot Shots Jean Paul u Ritjen! Jena minn naħħati l-xaġi li tal-limt minħabba dan il-lejk huwa time management u anki ċertu ingredienti tgħid qatt ma kienu jmorru ma' xurxin. Preżempju darba għamilna shrimp bil-bacon. Għax di tiġik ġo moħħok imma x'int tippruvah tgħid ara kemm ġie tajjeb. Kun combination. Mbagħad tarġa' tgħid minnha darba li ġejjin nippruvaw xi ħaġa differenti, ħanaraw il-combination kif qatt mur. Technical affarijiet. Ovvjament il-mara jarit jemmu ġampol. Umbat għanna l-Marlon u Ray George illi flimkien jiffurmaw il-Pit Boss Duo! Ovvjament biex tħanna l-competition qed nisirqu ħafna ħin mhux ftit. U ġurnata xogħol tipo tal-familja tfajla b'mod speċjali għadek flestit it-tiesi għallur iktar u iktar tipo għalija beda s-sajf u qed ikolla tagħmel sagrifiċċju tistenna lili. Eżatt, u jien l-istess ħaġa wara speċi ġurnata xogħol li tiġi tispiċċa fis-seba' ta' flaxija. Inieħu pjaċiri li mmur u jkun hemm it-tifel jistennieni għandu 10 xhur issa u tfajla l-istess u jistennewni hemm wara ġurnata xogħol. U fl-aħħar iżda mhux l-inqas, alla volja jisuhom bħala The Underdogs, imma lir-Rodrik u lil-Len! Biex nipparteċipaw f'dalik ovvjament huwa ġurnata intensivi speċi ta' il-ħin tal-filming dumu hekk. Jiġri bħalissa qed ikun ha' problema ta' ħin. Ma safra ta' ċorta qed nħu gost ngħid għalija. Ismani, bej xogħol tfal, tkun qed taħdem mid-dar, tipo xorta, tipprepara l-affarijiet.
għandek da tip ta' ħessil se tifhem jiġifieri il-ħin tal-familja jonqosna. Imma jgħaddu wkoll. Qabel nibdew. Għax jiena dal-ħafna Ingliżaġni tajjeb dejquni waqt li kell. Sewwa, l-Ingliżi għandhom affarijiet imnelħin waqt li kell. Eżempju jgħidulek ground pepper. Inx tistenna li għad tara ground sħiħ pepper, kull ma jkun hemm daqshekk tajjeb. Ground meat. Tistenna li l-kapuljat ħajkun fih daqs ground. Xej, jeżaġeraw. Eżempju jiena taf x'ngħid ukoll. Meta tisma' kelma sandwich. Tistenna rammel, aħna Maltin, bravi, tawanja, sandwich. Tinduna imma eżempju, aħna ħnajdu. Ħobza! Anka tisma'ha u tistenna x'ħajkun fija ħobza bajt u bacon. X'ikun fija? Bajt u bacon! Mela, no surprises! Anzi, bla surprises x'aqsilt impaxxi. Anka soft drink x'iġifieri, soft drink. Anzi, ja fil-plastika x'erba' imorra li ġifier ġiċċollana ma nagħti kun soft cheese. Waħda f'waħda noħroġ ma' waħda. Ilu ta' Awstraljana ta' Malta ta' fi. Qalat li it-sewja lil-laħam jiena ma nafx jisim ta' jenta x'inti x'tittoja xi karozza jew ġelanxa ma kienx hemm il-ħsieb tiegħek tifhem. U pastażi huma. Żax, eżempju, dik li tħawwad fiha. Bil-Malti, l-istjuna. X'ngħidula ħna? Bawl. Baw, tajjeb. U ma pastażi u jgħidu la. Bowl. Għalhom x'pastaża x'affarijiet daw. Aħna ma nħorġu xi ħaġa huma ma tantx ikun jistgħu jgħidu eżempju bigilla. Kif ħajgħidu bigilla, eh? Spaghetti, kif ħatajtu? Mhux tagħna. U mhux aħna ħriġna biha. Naqas. Imma li użgur il-lejla għandna xef, il-xef u ħajjitfakom fil-finali. Sinjuri, il-xef tal-lu! U għalikom kompetituri Neil Darmani! Grazie per l'accoglienza. Jiena Neil, pratikament kultant jissaqsuni ma kif nexxilek tispiċċa f'din l-industrija tal-ikel, anzi il-ħajja ta' xef. Jiena ġejt ispirat pratikament darba kont qiegħed tagħtni l-Junior Lyceum, jiġifieri kont tagħtni naħseb form 3 u kien hemm daw il-laqgħat fejn iħajruk tieħu karriera. U ġew kelmuna fuq di l-karriera ta' xef. Jiena kont inħobb insajjer id-dar, jiġifieri mhux kont nara xi ħadd partikolari, anzi għax kont inħobb immitidi minn dejjem. U meta realizzajt li pratikament dal-hobby li kont nipprexxiri nsajjer nista' nagħmlu bħala karriera u hija karriera pjuttost tajba li tista' tmexxik il quddiem, pratikament daħal taf moħħi nidħol għalija. Ġifieri mela għandu tadni sekondari fuq trim mill-ewwel deċidejt jien li ħan mur għal xef. Mort l-ITS u pratikament l-ITS niftakarni nidħol l-ITS u ħafna min-nies li kien hemm studenti l-ITS kienu ġak kellhom esperjenza jiena qatt ma kont għandni bazzikkina. Però ħadta vera bis-serjetà resistejt u kont fortunat li fis-sajf imbagħad kont mort tajjeb u s-sajf tawni lukanda placement tajjeb. Bqajt nirsisti u kif ġejt biex niswiċċa l-iskola, il-lukanda hija lukanda prominenti il-Furjana dak iż-żmien kien għad hemm waħda għax kienu 97 dak iż-żmien l-oħra qed magħluqa, offrew li kuntratt pratikament leċċur qabel l-estejt l-iskola. U ma sifir xejn u bqajt għaw Malta dej f'din lukanda li ħassej li kienet dak iż-żmien waħda mill-aħjar żgur. Bqajt hemmhekk, minn hemmhekk ħriġt minn hemm, mordejt ristoranti, imxejt għal food and beverage manager. Pratikament dejt indur l-industrija kollha, jiġifieri tista' tgħid li mid-2003 dejjem kelli managerial level ġo jew lukanda jew ġo ristoranti jew ġo kċina industrijali. Mexxejt kull tip ta' kċina kważi nista' ngħid, jiġifieri minn kċejjen żgħar sa kċejjen li kelli anke mitruħ jiġifieri fihom, jiġifieri pratikament jiġu kċejjen enormi għall-iskejl ta' Malta. Challenges ma jispiċċaw qatt.
U jen industrija li tiħu pieċir tamilek, ma tkunx tħobba nejt l-dak li kun majħaris leja. Pallora darba l-dak li għattamil tiħu pieċir tamlu, palmu għal catering, ġiviri, praticamente iġi sport. U jen li jadak li huwa, jena xaġa li nħob, nħu pieċir namlu, automatikament dejjem tara kif tikkreja affarijiet ġodda bl-aqas konta, ġiri dejjem tambizzja biex tagħmel xi ħaġa ġdida u interessanti. L-issi l-favorit tiegħi huwa ikel franċiż. Ġifri anki l-tip ta' sources kif isiru u ovvjament anki l-finishing tagħhom u kif jiġi mżejn il-platt, nippreferi l-issi l-franċiż. Dal għaliex nara iktar skill fih minn ċertu cuisines oħra. Ovvjament l-ikel huwa kollu tajjeb, ġifieri hemm ħafna tipi ta' ikel li joxbuni. Nikol kollu ġifiri anki cuisines meta nsifer l-ena tiegħi jiena mmur u nipprova l-ikel tal-post, l-ikel autentiku, l-ikel li jirrappreżenta l-pajjiż, aħseb huwa waħda mill-isbaħ affarijiet li tiltaqa' magħhom meta ssifer. Projekt ejling eħe x'inħobb insajjar jew liema s-inħobb insajjar. Definitivament huwa l-ikel franċiż. X'għandna chef! Tajjeb ninsabu tajbin. Ninsabu tajbin. Aħna kuntenti ħafna bik hawnhekk. Eħe. Tant aħna kuntenti li ħana mill-lek drink. Għadni u għosli għatni naħal uħra ta' rota, eh? Iwi, minn għara pure, u għek minn għafdejna minn affarijiet minn taħt, ek sawa. ħana li kif isir, xef. Eja, għamilli. Inkredibbli. Għadġi kwi għadda xena dajem nħob induqu. Ma nistax nifem minn fejġib di t-teknika kolla. Cheers. Cheers. Prozit. Bravo, eh? Chef. Duman ta' ġen. Tenqa, le, pasere, kjek inti ktenta mill-liħor. Ma l-ħili għu. Nej, l-inti t-istatejt li ħdimt f-diversi postijiet ta' jieb, ġifiri, u minn restaurants, minn l-emla u television, kumpanijiet tal-catering kollox. Il-ġob ta' xef imma, ek, biex tkun ta' jieb fie, xie rikjedi? Ħanejlek, il-ġob ta' xef bħal kull leader ta' tim. Mhuwiex biss kemm inti tajjeb inti ma kemm toħroġ it-tajjeb ta' nisa madwarek. Ma jista' qatt tkun tajjeb waħdek u ma jrnexxilek x'toħroġ tajjeb ta' madwarek u you deliver something good. Fis-sens jinġilek li timbi. Teamwork mela. Il-management huwa importanti fih. Eżatti. Li tiġbed in-nies miegħek biex joħorġu s-sodisfazzjon f'dak li qed jagħmlu. Importanti. Nara bla sens ix-xogħol ta' xef. Terġa'. Nara bla sens. Jiena x'nagħmel indaħaq in-nies mela. Ndaħa n-nies, n-nies jitqu, s-fitċaw tem. Għandu s-disfazzjon. Jibqaw kontenti. Inti titma n-nies, jimmorru d-dar, u jax. Allura, disrespettu, xef. Iġifieri cycle of life, pero ħanejlek waħda. Jiena kull meta niltaqa' mal-ħbieb, normalment, jew ikun hemm drink, jew ikun hemm xi ġata l-ikel. Tajjeb, jiena nemmen ħafna li l-ikel jaqgħad in-nies. Veru dik. Tajjeb, kull fejn inti ikun hemm komunikazzjoni, ikun affarijiet, taqgħad in-nies għaddejna minn perjodu fejn kien hemm żminijiet twal fejn ma kontx qed nintgħu ma' xuxin. Jifieri u. Jgħid ix-xef, għaliex hija xi ħaġa li nħobb. Jiena ma nsajjarx biex imur għax-xogħol, jiena nsajjar għax inħobb l-ikel u nagħmel xi ħaġa mill-qalb. Jifieri għalija l-ewwel it's a hobby, huwa delizzju. Kwa għonna n-nizi ċaxpuglek. Ma vera dak li. Eħb xaħġa li tħabtek biex jissajjara jow kienet tħabtek għan għamlu għek. La ma jtaħabbaċ biex ċalaħam biex nitċatja jow. Għanejlek, fil-verita, ma nejx li jem xaħġa li tħabbaċni, pero li kellu għa xaħġa li jem t-esperimenta u toħroġ baffarije ġodda fi huwa. Is-sabiħ tiegħu m'hemmx limitu, ġifieri sakemm inti qed toħloq xi ħaġa li mhijiex ta' periklu fis-sens ta'. Splodilhom f'ħalhom. Issa eżempju fejna jekk ħassajjar oġġett li palmajjal jew tiġi li tkun imsajjar ta' ċertu grad biex inti tkun safe
rimni jew jekk qed tagħmel xi krudo tara li timma rinaħsew jew inkella li jkun miżmu kif suppost. Il-bqija l-flessibilità ma tispiċċa qatt. Mela xef ħansa sikdi. Malaj għax il-ħin hawnhekk itir, xiridu jagħmlu dawk in-nies biex jimpressjonawk. Dawk huma chefs dilettanti illi minnhom illum ħadd tibgħat tgħin għall-finali u wieħed id-dar. Ara, biex issajjar tajjeb l-ewwel ma tittamm li ssejjer mill-qalb. Dik hija naħseb li għandhom. Dik hija l-ewwel li. Ħadd iġġudikhom inti x'tixtieq tara. Jiena rrid nara u meta nieqgħod rrid inħoss dik il-ngħidu għat-texture. Laħa ma jridx ikun ixxuttat fuq il-grilja, ma tix ħallih nej żejjed. Hemm ċertu bilanċ eżatti. Kif fit-toma, kif fit-texxa, kif fid-dera. Fid-dera kol, xef, ħana sidnek tieħu drink, borda xej fuq il-mejda. Importanti ma noborxux għax din hija l-mejda li ħajirbaħ min qed jikkompli. Wieħed mill-ħafna legali, grazzi għal ċinema. Proset. Mela, xef, ċiridu jisajrunna l-lum? Mela, pratikament hawnhekk, ġifieri għandna l-ingredient, tajjeb jew il-main ingredient li jridu jimpressjonawna bih tajjeb it-timijiet li għandna faċċata. Mela, sinjuri, l-ingredient prinċipali li l-lum ħansajru bih huwa. Ej, it-tiġiġ! Hemmux it-tada. Proset, ejja, ismani. Ingredient partikolari ħafna fih. Fih tomot. Ġoj somos gu. Le, skont, ħanejlek, importanti sajru sew, ġifieri. Però naħseb jiena li nippreferi nara huma biex ħajħorġu llum. U issa li nafu li t-istar tal-lejla hija t-tiġiġa, nfakkarkom li jekk inti t-tiġiġa dejjem f'highway dejjem hu leg zit. Dak maħseb ta' disandi proset. Lura għal The Malta Barbecue League unfakrukom illi jekk għadkom ma tħaltux fil-Facebook page tagħna, idħlu afsu like u segwuna għax hemm affarijiet interessanti ħafna. Għandna wkoll website illi f'din il-website għandkom issibu l-informazzjoni kollha dwar il-programm, dwar il-kontestanti, dwar anke events u riċetti, insomma, minn kollox tajjeb illum jien imissni ġifieri m'għandek x'. Inti missek però attent. Għaliex? Għax taf li jagħmlu l-sprinklers issa. Sprinklers. U għadhom mhux ħalli l-persent is-setjati tal-ilma. Ġivin zel il-ma u... Ija, tlaqna. Ma nisna xarrab ġivin. Tista u, settings, kunu għadhom għet jilabu. Ija, ġivin snija għan xarrab. Ma t-iġ tammel jentu? Għamela jen? Ija, nessu gra għalik, għax nafli ma tħobx il-ma jen. Thank you, Dan. Vera, thank you. Għalli fidi. Għalla, ija, konċentra. Partecipanti, 3, 2, 1. Nizaxi. Għalla, s-sitja għom tajja, po. Tella il-ħin issa!
żomżom biċċa informazzjoni siew jaqbel inkomplu bit-tiġiġ. Kif taraf li t-tiġiġa hija friska? L-aħjar li s-sellaħ rasek u tfittex dejjem prodott lokali għax ovvjament iktar kun taf dwaru u se jieħu inqas minn biex jiġi għandek. Fatti żgħar li ta' min wieħed jinnota huma l-kulur tal-laħam. Jekk ikun frisk ikollu l-kulur lejl aħmar. Meta ssajjar it-tiġiġa mhux suppost li joħroġ ħafna ilma. Għaliex it-tiġiġa friska qatt ma tkun injettata bl-ilma bil-melħ kif hawn iħobb jagħmel. U jekk se tmur għal koxxa ara li ma tkunx kollha kif ngħidu aħna l-Maltin bil-lega iddellek jew fil-kulur isfar għax hekk ifisser li ma tkunx daqshekk friska. Hello. Mela, għan kellem li l-ek għax konna l-inkwiet inkella. Ijen, xant kof moħkom? It-tiġi, ċinkwitatek, għad gost? Efem, xaġa li t-tikwitak naħax li poko l-ħattis u kunja f-sajjara għafna, għak kivit għodna għattent li s-sajjara sew. U taqa fil-problema li t-mur bħal ma jgħamil kull ħattiħu, t-torġa. Għazan, t-prawa n-ħorġu, għautofu l-comfort zone, n-għaffari ġodda. Mela, jtunna xħat għamlu. Ej, rot. Tejdu għet Rodrik. Mela. Ma tanċi hu għost, Rodrik, naf li ma tanċi hu għost. Uwej jajt li ma laj, Rodrik. Eja, li pratikament għan għamlu chicken breast, chicken involtini u xek. Iqaf sekondax, ma t-konċentrax. Li, uċet nik-konċentrax. Kellimni. Chicken involtini. Chicken involtini, għan għamlu sos tal-blue cheese. Juda. Naħu mejt barbecue sos li jett, jenħara. Right. Għadu le. Xiktar. Dawk ta' pratikament, tessan id-dawn sawtun għatti ġiġu. Ma tanċ tiħu minn għandkom, eh? Ibsa ħafna. Għanna t-letti ġiġit? Isma, it-tillet darba l-għadin fil-ċina, tħossu kom t-kazzaj raħjar jew dejjem eċitati? Dejjem eċitati, u. Dejjem eċitati. U l-level jolla dejjem. Mxek jissa, u memħad li t-issa dejt. Kuħat tajjeb, la' wasal zawim. Nawguralkom u darba li jibis l-ġimma xef. Tajjeb? Thank you. Ritjen, għarġajtaw fl-istess spot, fuq l-istess station, fl-istess ħin, fl-istess ġurnata. Eżatt, creatures of habits, mux hekk. Vera, tħobbu toqgħodu fl-istess spot. Kulħadd kważi jieħu jikkappara l-istation tiegħu. X'qed tagħmlu lna llum? Mela, għandna ħanamlu koslo, ovvjament ħanamlu l-jacket potato u. Għaliex ovvjament għax ma tiġiġa tmur? Eżatt, jew nagħmlu combination tajba s-sajf, speċjalment tal-barbecue u potato salad. Apparti hekk ħanamlu kol. Braċċola dik isha. Le, fil-filetti għajna chicken, medin nimlewa bil-ġobon, ovvijament, pesto. Braġola. Eżatt. Braġola ta' chicken. Roland. Bla uċija. Ekku. Kebabs bil-lemon sauce, chicken burger. L-aħħar darba lajtu ċamata. Għax jizzġerajtu. Il-lum tal-limtu għal-lezzjoni. Let's go. Il-lum ħatoqdu għattenti. Ek, suppost. X'inhu l-istar? Għallum ta' kol taħseb, mill-affet kol għalet ta'wn. Men, ovvjament, il-sosis li għan użaw. Il-sosis, mux il-tġieġa. Ovvjament, ma l-imbattek għajkonna kombination ta' tġieġa ma' sosis li għan għamlu. Ġan, into right? Taċ, I'm panicking, imma I think I'll make it. Imma ġifri t-tile darba u men indekx l-esperienza li ksib. Għax, xaħġa li sajri ċikin u xaħġa li kullħat jħob jisajru. Mistaqsin faċli, ma' mbagħad ovvjament ikuna metrics tagħha ta' kif inti għandek is-sajjara. U tibda tinkwieta, taħseb li ħaddieħor ħajkun palek jew ħajkollu l-istess affarijiet. Simtkom għandkom il-ħabta li tmorru. Extreme. Tbedna mill-bajda ta' xewkom il-pal? Ej, ma nkomx. X'ankof moħħkom. Mela, bħalissa din nippreparaw ħajkolna żewġ tipi ta' chicken rolat, ħajkolna wieħed minn li bitta. Rolat? Chicken rolat. ħajkolna wieħed minn li bitta ta' mim għaddeġ bejn it-talbżar u għannat u daqsxejn salset tal-Malti. Sewa? U ħajkolna nieħor bil-feta cheese, spinaċi u daqsxejn blue cheese. U mbagħad ħajkolna drumsticks bit-tanduri. Sewa? Ħajkolna l-skewers tal-peanuts sataj. U ħajkolna sliders.
buffalo wings u ħajkonna sliders tat-tiġieġ. It-taħlita ħatkun bħal meta timla salsa tal-Malti ma' flok bil-pork ikun bit-tiġieġ. U ħatlaħqu. Għaxet nismalankom ħafna sawa ġofie dan il-plattu. Għalix għalix mortu għal daqsek xelti differenti? Għalix, meta inti tiġi f-moħħok barbecue chicken, eżempju, dajma mori su brest jew l-iktar. Jew brest marinata. Tipo. Għalli għad impressjonaw b'daw l-ħafna affarijiet differenti. Għalli għad impressjonaw għan ipruvaw tipo affarijiet li normalment istajjarom jew fuq gas jew hobby jew nkella fil-forn. Għan ipruvaw għantu għadik n-toma ta' barbecue. Mela jenħa ħallikom taħdmu, it-tanduri għandi kamra bħalu għan izboħa. Rosiet. Ċinċin, inti daqsek wieħed. Isna għalbu fuq it-tepa s-soltu. Ija. Te mux da' sekad dat-tat mal-barbek, jumma mux da' mel-għalbek. Xef, nħallu l-u għajsti. It-tġieġa, ija xaġa komplikata, tipo kull parti ta' t-tfa, kiku inti, ija għaldu għek, kiku inti li ma parti t-tfa, xef. Għara, skont għalxi xħatu zaħ, għandek partijiet ta' t-tġieġa li huma bħas-sider li ija ktar tarija, pero tajjeb tixxotta malajr jgisser kienqa żgħida. Mbagħad għandek is-saqaj li jekk idealment neħilhom l-għadma biex ikun iktar sejf u ssir malajr u dik tiflaħ iktar nar u tibqalek iktar moist meta tiegħek ammont twil iktar ta' nar. Jiġifieri u anki bħala toma fejn ikollok il-massil meta tara l-laħam iktar skur għandek iktar toma b'saħħitha fejn jidħol l-laħam. U tista' ssajjar, hawn minn ħobba ħafna nara da t-tiġiġ sħaħek, tista' ssajjara sħiħa t-tiġiġa fuq barbecue? Tista' ssajjara, però ovvjament trid taħseb daqsxejn fit-temperatura. Ma tistax issajjer prendi tidfaħħa fuq xi temperatura b'saħħitha bl-ammet jew inkella tidfaħħa dirett fuq il-grill idealment. Jew ittija xi dilka marinade jew xi rab biex inti toħloq ilha l-iskorċa u żomm kemm se jkunu juices ġewwa. U mbagħad idealment jgħu daw rotisseries li jduru fuq il-barbecue u ssajjara b'dak il-mod. Ħalli inti ssir minn ġewwa wkoll, inti mhux kif tara minn barra, inti tiġix ħadi kollha minn ġewwa wkoll mhux minn barra biss. Xef, bħala marinar, x'għamel sens? Għax tajjeb ngħidulek illi hu mista' sar jaf għallura issa jista' jagħmlu arbit tax-xogħol ġifieri m'għandekx it-tul taħin. Marinar. Jew jien naf jew xi rab tipo. Ħanejlek, marinar tagħmel ħafna jien ngħid għalija inħobb nisfra tiġix hija biċċa l-ħam li versatili ħafna, ġifieri tista' anki pratikament isservi gambli ma tiġix, ġifieri immaġna kemm i versatili. Il-fatt ħadd minnhom ma mara xi tip ta' ħuta għandhom hemm ġew jiġifieri. Tista' wkoll hija pjuttost versatili, però bħala tomiet tista' tmur anki eżempju ħobb nuża ħafna eżempju il-peanut butter insibu tajjeb hekk u imbagħad tgħinu b'daq xejn spice. Right team illi beda jużaħ il-peanut. Imur ta' sens ma again ġifieri hemm it-tiġiġ huwa xi ħaġa versatili ħafna fl-aħħar mill-aħħar. Mhux il-main subject speċi alright semmejtek il-peanut butter, imma kif ħad ikkumplementaha mat-tiġiġa biex ħatejnu biex għax il-peanut butter mhuwiex toma kompluta meta tużaħ bħala marinara. Tgħidlek x'nagħmlu, tiġbor ndurhom dawn. Ejja naraw x'għad jagħmlu. Tista' tħalliha jista'. Chef, għandek l-underdog hawnhekk. Underdog. Issa qed ngħidlek jien mhumiex l-underdogs, imma ejja nkomplu. Imma l-reputazzjoni hija ta' underdog. Hija hekk irridu biex dejjem tarhom ġejmi wara. All right. Għandi kelb, ma tix tara ġej wara. Mela, ħadd nispjegaw lu ftit fix wasaltu u x'għamiltu s'issa. Mela, s'issa għamilna chicken involtini li ġorġu ma dixina jalqu sew u ma dik storja l-darbohra. U fejn huma din il-ċi? Għadin fuq il-barbecue da siru bil-mod il-mod. Alright, dawwartu għom dak il-mod. Eżatt, bil-panċetta. Għanna chicken wings bħob dew siru, għad namlu caramelized onions. Caramelized onions edin ġol foil. Eżatt. U għanna u koll garlic bulb. Bro, namlu għaf il-forn jisna, speċta biex namlu kemisa. Għara, għu mek jemmet nara il... Chicken thighs? Chicken thighs għaxiġ dawk. Dawk għedin biex nigrilja għu, għanħallu għahra, mbatt jisna nigrilja għu. Għara, għanna homemade barbecue sauce, għawnek l-est. Għanna u koll il... U l-barbecue sauce għasservih ma t-tġiġ. Mux ma dawk, mal-wings. Għanna u koll il-blue cheese li t-fajnih fil-fridge, għax ma d-dokklu ħat-taħna, s-raħat għal-lejla. U għanna. Għanna għatamil sos tal-blue cheese mijaw.
Eżatt, dokka jkun għalma Buffalo Style Wings. N-chicken involtini, ġisemmejtom, u għalma dawk il-chicken thighs. Mela, jena ħanissenna r-riżultat finali. L-iżgur qed nar ħafna disorganizzazzjoni li tissanki li lek fix lek xed tagħmel xu xed tagħmel. U speċjalment hekk mal-ingredient tal-lum mhux hekk. Tot attent fejn jidħol il-ġobon għaliex forsi ħaxix ħassajru. Però bħalma qal tajjeb Daniel fejn jidħol it-tiġi speċjalment s'issek qatt tajt fuq chopping board oħra hawn ħejta mod. Però importanti li jkollok sikkina tkun maħsula sew ma jkunx hemm cross-contamination. Mużajniex għat-tiġiex biex ikun ismijak, użajna biss. Però xorta tistgħu tirranġaw naqra dil-mezz. Għandek raġun, għandek raġun biex bih. Xi ħaġa oħra wkoll. Qed nara l-involtini hemmhekk, kif kont nissuġġerilek iktar milli timli għatut biex skont indawwara fil-fojl. Tiftaħ it-tiġiġ aħjar biex isir iktar konsistenti, iddawwara fil-fojl u bħalma sajjart il-basal fuq il-fojl. Konti sajr l-involtini tibqalek iktar mojst minn nofs, tajjeb u ma titfarraklek xi fari tfarraklek. Eżatt, eżatt, le dik il-bidha tagħna. Għal darba oħra. Ejja. Thank you. Mela, dejna nsajru, ovvjament ħabba l-ħin. M'għandna l-coleslaw lest, ċertu sosis huma lesti wkoll. Coleslaw bla mayonnaise. Biż-żejt. Biż-żejt ftit ħal. Għalfej il-ħal. Anke biex ikollok daqsxejn dik it-toma daqsxejn ta' strong u hekk. Sokkor, bżar, mel u oregano. Nħatu kollox ma' xulxin u basla ovvjament u daqsxejn ta'. Qed nara xi herbs hemm daw kalxix. Mela ħajkollna is-sosis ovvjament waħda minnhom ħadkun bil-herbs. X'herbs użajt? Mela. Tursin. Koriander qed nara. Eżatti. Ħabaq. Ġan. Ġan Paul. Tina palata. Għandek għandek il-Greek Greek yogurt, tajjeb għandek il-salantra, għandek il-parsley, għandek il-basal, għandek il-cumin, il-turmeric. Sawa, it's Middle East. Sawa, style of sauce, s-sidik tamela fuq il-chicken, and it cooks. Issa xin jisir da. Biex sejnu jibqa mojsi kolla, xa t-nara il-jogurt kollox, ġifira ġittieħ, kolla għan jisek bittamel basting, bda t-tib tamerini. Għazza, issa, muxak bis, wara għandek u koll, tużaħpa l-għeddip u koll, minna taqt t-tiġiġa u minn flok tużaħ l-barbecue sauce. U x-tipi ta' t-tiġiġa? Minna bone thighs, il-breast u il-strippa tal-breast. Għarri, praticament, użaj tu t-tiġiġa kolla. Fuq għana il-chicken roll, ok, jida s-sejra mek, bil-ġus taħħa ħana mil-gravy, ok, u għawnek għandi chicken wings u kell, jida s-sejra u kell. Xawwattom un bat kollejtum emmek. Isma, xi ħaġa du attenti, fil-verità qed naraha kull imkien. Però suppost daw it-tip ta' biċċiet laqas jitlu fil-kxejjen. Suppost dejjem nużaw kitchen rolls li nużaw nimsu narmu. Huwa faċli ħafna speċi minn ikollok it-tiġiex, tmissidek ma tiġiex u tmexxi il-cross contamination. Mhux għalikom biss imma nista' dan importa tiskun ta' fuq. Suppost. Kollox għandhom chef, chicken roll għandhom, għandhom il-biċċiet kollox, ġifieri li jażlu huma. Chicken roll. Chicken roll għandhom. Ġomokki. Ejja naħal oħra chef. Issa dan huwa tim li l-iktar inqara trambil, tajjeb, x'hekk qed ninnothom jagħmlu. Mela, tispjegawlu daqsxejn chef fiex intom? Mela, għanna ċikur rolaz l-esti jitnelluma. Et nifem li sajjat huwa fil-fojl, eżempju, pari li tajtina għal-ohra. Għamilnija stretchen seal, jambat sajjarnija boiling water, biex jwissir bil-steam taħħassis ma tiġiġ draj. Għalli għahna fuq il-barbecue kam intu għadik inna għacħart, għadik inna għatijama ta' barbecue u l-spices minn barra u l-mili patender u t-chicken breast ma' t-chicken. Issa kol maħatam ġivri ħattija dik id-daqxej ta'. Issa nitfaxħana għafu l-barbecue kem tiħu dik naqa grill u tiħu l-flavor tal-affarijiet l-oħra. Issa mbagħad. Xarb li sejdu għal dik il-kick. Issa il-kick. Iftaħ lu send. Issa mbagħad hawnhekk għandna id-drumsticks tat-tanduri qed isiru bil-mod. Għanna l-skewers tal-peanut satay, għanna l-wings għet t-siguru bil-motaw fuq għalli peress li irridu għom jgħu dik il-tenderness taħħom l-xu t-fuq peress li uġġed zaħid. L-adam ovvjament ħajħu l-ħinti għaw xu t-għat li jissib. Tajjeb minn barf jizim ma jnħarax. Eżat, għanna sliders, sliders, il-petis tal-sliders għet t-siguru u koll. L-item l-ohra hija ħanamlu tortilla spring roll. Bażikament għamilna daqsxejn char grilled red cabbage, daqsxejn onions,
għamilna chicken breast, cheddar cheese, u bazzikament ħanamlom deep fry biex jiġu crispy. Jifieri, użajna l-barbecue, ma mbagħad ħanifinixxjahom eżin deep fry. Sajjer fuq il-barbecue għalġu fi? Chicken breast, flimkien mal-veġ li għandna hawnhekk però. Hija aw red cabbage, onions u jalapenos. Alright. Biex kemm jista' jkun insomma tema ta' barbecue. Happy chef. Alright, le qed nara li hawn combination pjuttost interessanti anke l-fatt li fuq barbecue xi ħaġa mhux forsi daqshekk hemm dorijien nagħmlu xi ħaġa deep fried bħala condiment. Li hija interessanti wkoll għamilha. Eh għamur ngħidu naqafuhom, ejja minn warajhom issa. Chef, x'nagħmlu nduru għam ftit, nitkellmu daqsxejn minn wara darhom kif ħobu nagħmlu aħna. Issa mbagħad nieħu idea x'inhu qed jiġri għax inti għallew tibda tarhom jiġru jiġru l-ingredjenti. Kemm jifilħu, ma jista' jkun jiġru ingredjenti biex ikunu ċamru. Biex jimlew il-mejda. Ikun hemm fil-fatt aħna li klir jew trolis wara, ikun ħafna ingredjenti jkunu. Ħalli nkunu konċiżi, mela għandna l-ewwel tim għandna l-underdogs. Kif sejri? L-underdogs ma l-ewwel taqgħa li tarhom they look very busy. Però they look very busy anki fil-mod kif tara l-bank. Mhux qedhom jaħdmu sekk organizzati. Eżempju qed narhom jagħmlu ir-rulat, palma fehmtom. Mi pratikament dik ħadd tfarkilhom kollha. Għad tfaħħar spiċċa fuq il-platt, mhux ħad tkun is-sikkata sew, hemm ċans li mal-missa ħadd inqas għamlek iktar. Ma nafx eżatt tixtefgħu fin-nofs to be honest. Però ċ-ċansis huma b'dak il-mod u anke il-bacon kif inhu. Mhuwiex is-sikkat sew ġi problema rrawha fuq il-platt fl-aħħar, ħajkun il-bacon mifrux, il-laħma joħroġlok. Ħajbatu. Ħajbatu. Però minn hekk biex issajjara sew min-nofs konsistenti mħabba li ma tistax iddawwara sew, hemm ċans li bqalek mhux imsajra min-nofs, jew kellha taħraq minn barra. F'dak il-każ ma nikwitax xi tħadduħu ġifieri saċċ. Inti dejjem jdin dak mort aħna nifollow rilek. Mela fuq wara. Għandna il-hot shots. Il-hot shots. Għan niprofa niftakar il-hot shots. Rajtom. Kol slow għek tiftakar il-peanut butter. Eżatti. L-Asian. Għet jaf safni ktar fuq sozis dawk. Iva, rajt ditta t-tikali għet jusa li kni jdu laħna basting. Basting huwa meta tusa l-mera isek u tkompli zom il-laħam moist. Il-fat li tusa Greek yogurt dak it-tip ta' dressing. Toġob nkun onest miegħek ġifieri, huwa mod kif il-laħam iċ-ċans huwa l-laħam ħajkun vera mojs u t-toma ħajibqa' iktar ma ssajru issek għandek sponsor iktar tkompli tixrob u tieħu t-toma u l-likwidu forsi jevapora jixrikja. Però t-toma tibqa' tixorbu l-laħam. Jiġifieri il-toma ħadkun hemmhekk fl-aħam il-aħħar. Ejja nitkellmu fuq il-Pit Boss Duo, l-aħħar tim. Il-Pit Boss Duo mal-ewwel daqqa tajn mali tarhom tgħidha hu l-inqas li qed jaħdmu. Iċ-ċansis huma l-iktar li jafu x'qed jagħmlu illa li x'ikunu iktar organizzati mhux għax qed jaħdmu inqas. Ħafna organizzati anke kif il-mqasma hawnhekk. Qed rajt li hemm selezzjoni varja tajba anke kif għamlu l-ħaxix qegħdin jaqlu dawk il-ħejdilhom spring rolls kbar. Tajjeb, veri varjazzjoni tajba anke fit-tip ta' marinades li qed jużaw. Però issa rridu naraw lid. Irridu naraw lid, għax jiena nissa lilek infhemmek xi ħaġa tmur tagħmilha, però you're not up to it, jiġifieri you cannot deliver it. Jiġifieri nissa nfhemmek xi ħaġa tmur tagħmilha, però ma jrnexxilek x'tagħmilha. Issa rrid nara jekk humiex proprju huma li qed jistudjaw dak. Mela nistennew u narawk id-duq u naraw. Naraw. Dir-rieħa li taqsamlek qalbek mill-barbecue nixtieq ngħidilkom parteċipanti baqalkom 15 il-minuta. 15 il-minuta.
itfaw fil-plat parteċipanti. Neil Darmanin. Wasanna għal-verdett. Tajjeb, għal nistiednek biex id-duq plat-plat. Għal-issa ma najdux. Ena id-duq plater. Plater, jif tal-kas. Fidejk, tiegħu għanzi qabel xejn nisimgħu daqsxejn x'jismu dal-plat. Mela, qabel imma tngħidilkom li daw iż-żgħażagħ li kienu qed isajru u jbatu għax illum sħan naħseb wara wara l-grilja tajnihom xi ħaġa ħelwa. Grazzi għal Maple ġrat minn tagħhom. Però ħanibda minnkom isem il-plat u deskrizzjoni kif jgħid Peppi fil-qosor. Il-plat jismu tiġġata. Basically għandek buffalo style wings bil-barbecue sauce għamni ħafna, għandek blue cheese sauce wkoll dipping miegħu hekk trid. Hemm ukoll Mexican style burger, kien jalapeno and Greek yogurt sauce. Hemm ukoll chicken voltini għal Greek bil-feta cheese, olives, pesto. Ovvjament grilled vegetables għax l-opinjoni tiegħi l-ebda barbecue ma jmortajb ngħid na grilled vegetables. U dawk il-vegetables huma s-signature tagħhom hemm f'kull platt ikun. Chef, fidejk. Mela. Li semmejtilhom l-ewwel fil-fatt ġara eżatt bħal mejtilkom laħa jiġri hawnhekk. Ma jfissiex li t-tomat ngħid li ħadd tkun mhux tajba, però. Żżarmaw. Eh, ħaj żżarmaw. Ħabba l-fatt kif ħadd mhux xogħol. Toma id-dembe. Xaħġa li personalment id-dejjani ija jek jina preparajt għal-tnejn min-nies li preferi kolli żewġ sliders iktar mill-li burger wieħed. Għaliex jien pratikament jek irin jiena inti fil-mejda u għandna dan għal-tnejn jiena kien poġġi x'imkien it-tina wieħed kull wieħed u mhux irrid nabdu bidejja. Tajjeb u pratikament infalku dal-mod. Nala? Ejjib, neprofa daċxej da s-sosa unie. Alright. Bros, fil-veru sens tal-kelma. Xamil tunna, x'jismu l-plat u deskrizzjoni fil-qosor. Il-plat jismu chicken fiesta. Ġo fi ħassi skewers tal-chicken peanut satay. ħassi bit-tanduri drumsticks. Ħassib chicken sliders, ħassib żewġ tipi ta' chicken rollad wieħed bit-salsetta tal-Malti ta' tamem għaddet u għandna żewġ bejniet u l-ieħor bl-spinaċi, feta cheese u blue cheese. Imbagħad ħassib spring roll magħmul bit-tortilla rep bit-tiġix purple cabbage, onions u jalapenos u hemm il-buffalo wings. Festa! Festa ta' tiġix għandek, chef! Nessossu xek kamlu huma kol? Kol mettara sar from scratch. Ovvijament barra l-panini, l-panini leja. Inkluzi daw. Spring roll su kol? Wow, wow, awesome.
Jean Paul Dertien, il-plat u xinu? Il-plat jismu cock-a-doodle-do. All right. Issa. Ok, fjer, da u s-ħelba, ma. Cock-a-doodle-do. Mena, provajna minna daqxajn minn American style, so għandek il-barbecue sauce, il-American style barbecue sauce, bil-beer, bil-coke, għamilna zajna coke, ok, fija, tajjeb, kiex homemade, għamilna għana chicken boneless thighs, u zajna yogurt, so biex jibqa għana moist, u għanki, it's a sour, it's tal-east, sour kif jużaw huma, tajjeb, għana il-chicken burger, ċaġa tradizzjonali, għana il-gravy, għana il-chicken roll, għamil wings u għamil xiex kebabs. Issa provajna nagħmlu tnejn minn kull waħda sewwa biex iż-żewġ ġaġġiet jistgħu jieħdu waħda minn kull waħda, bi ma jieħdux jixxarjaw, it's to be safe. U efilni, għandna sauces differenti mbagħad. Sewwa chef, cock-a-riddle-do, kollox f'idejk. Mela, jien ħana daqsxejn. Ma s-senejna, s-sosju pjuttost juicy. U minna nixtieq ningrazzja n-nies kollha il-kumpaniji li għenuna intellaw din il-produzzjoni għax kieku mingħajrhom kien hekk kont storja oħra. Nilqgħukom lura għal din Malta Barbecue League l-aħħar biċċa, l-iktar biċċa qiebsa. Fejn sfortunatament ħankunu qed nitilfu il-wieħed minn dawn it-300 l-oħrajn jibqgħu sejrin għall-fażi finali ta' din il-kompetizzjoni. Chef, f'idejk biex tgħidli l-iktar platt illi lejla impressjonak. Ibsa. Ħanejlek, biex inkun onest miegħek domt nilgħab bej żewġ platter, s-sittar minn inħob nejt plattien, għalix laħam l-axar uwa platter ta' t-ġiġa. Kena miktar minn t-ġiġa sħiħa pratikament tal-bejn. Ġuri porzjon, kien jgħat emmek u kien jgħat mux ħażin. U waħda minn raġunijiet għanzi għal-fejs bilanċi għajt li jtim iħor. Ira li xinti trid tara li ma jkollokx porzjon eżaġeratament kbir. Ħaġa li għandna nisħu fuqha aħna l-ħin kollu nippritkaw isma teżaġerawx il-porzjonijiet għax. Eh, però mbagħad minnaħa l-oħra kelli tomiet li kienu pjuttost tajbin ħafna. Però mbagħad tilfu l-punti għaliex ma rajtux daqshekk bilanċjat. Tgħidilna li huwa t-tim li ħajkompli għaddej bdil-avventura tagħna. Jiena lija l-aħjar platter il-lejla kien il-platter li tawni qudiemi l-aħwa. Il-pitbots duwa. Roser. Bravi. Bravi Palmaet. Tittina raġuni xef għal ix-xoġbok? Palmaet kienu organizzati, kienu jafu xed jagħmlu tawni platter qudiemi li lakin iż-żejjed laqqas in-nieqes tawni diversi kombinazzjonijiet bit-tiġiġ, ġifieri kif ġo spring roll, kif ġifieri kien platter pjuttost komplut. U anke t-tomiet li naqsu naqra eżempju rajt f'tim ieħor li huwa ejdru da xejn x'ismu hot shots. Full hot shots kien tawni iktar sauces tajbin. Ġifieri il-hot shots tawni iktar tomiet, però l-organizzazzjoni u l-prodott finali ta'kom ħareġ aħjar. Roze, bravi. Grazzi ħafna intkom minn hawnhekk tibqgħu sejrin għall-finali. Grazzi ħafna. Grazzi. Prosit. Żewġ timijiet, it-tensjoni tinħass, għandna żewġ timijiet tajbin ħafna, imma sfortunatament l-għażla qiebsa għal darb'oħra f'idejk chef u ħani tolbok tgħidli l-inqas platter illi laqtek il-lejla. Fil-bluża sejtni xi trid biex ikun chef tajjeb. U jien qedlek biex tkun chef tajjeb lew nisir issajjar bil-qalb. U xi ħaġa rajt il-lejla hija li kollha sajru bil-qalb u kollha rajt motivazzjoni. U kull ma bdew jagħmlu kienu jidru li qed jagħtu l-aħjar tagħhom possibbli u dak jagħmel li kell fil-verità. Kollu tajjeb hemm ċertu mħabba li kien. Però iva, ċertu skill rajtu f'tim iktar minn ieħor minn dawk li għandi quddiemi.
U għallura jkolli nelimina l-inqas tim li rajt skill. U f'dal-każ jiddispjaċini, però jkolli nelimina l-underdogs. Fortunatament il-vjaġġ tagħkom jispiċċaw hekk, grazzi ħafna talli kontu magħna, mhux ħanibatukom id-darbitkom fidkom, għax il-bolt ħajkunu qed jagħtukom 20 euro voucher kull wieħed biex darba ma sajrux hemm tiklu biss. U ovvjament xi ħadd jinqala u xi ħadd jibqa' magħna għandna lil hot shots minn għawdex fajla l-mara baqgħet magħna sal-aħħar ukoll. Xi kumment fuqhom chef? Le, naħseb li palma qed kien hemm ċertu tomiet li fil-verità oġbuni iktar fil-plati tagħhom, però rridu jkunu iktar organizzati fejn jitlu porzjonijiet, tajjeb, fejn jitlu ċertu dettall anki kif iservu x-xogħol. Jiġri permettilkom jiena jekk poġġejt u ħanorna platter għal tnejn min-nies ma niprindix li jiġu jtuni berger wieħed kbir. Fim dak ukoll hija huwa żball ta' nuqqas ta' esperjenza u żbilanċjaw ukoll il-prodott finali tagħhom ukoll. Però proset moħħkom hemm u ħasbu qabel taqbu l-istajru. Proset. Grazzi ħafna chef, kien onur li kellna lilek illum jekk ikollok il-pjaċir li tiġi tarana fil-finali, aħna gostu pjaċirni. Pjaċir tiegħi. Efemni, kelti klatiġi xtajba li. Lem, da, segwa sta xtajt li ma tajnik xtiekol. Jien minn għawni xin ringrazzja l-sponsor stana, il-nis li jenuna biex intella u dan il-program, għax minn għajron kiku ma jkonni xdi tip ta' produzzjoni. Proset. U da kien l-episodju tal-lum li wassalna berba timijiet. Daw l-erba timijiet, il-ġimgħa d-diela ħattieħu svolta kompletament differenti. Jiġifieri titel fuq xi semgħu minni għalissa jkun interessanti ħafna. Infakrukom fiż-żewġ inizjattivi li għandna dejjin dan il-ktieb riċetti tal-barbecue ħajkun qed jinbigħ għall-prezz ta' 20 euro, 5 euro minnu imur għar-Richmond Foundation u dawn il-kċejjer ħajkunu qed jiġu irkantati fejn l-offerti li tistgħu intkom tidħlu fil-website jew kellha fuq il-Facebook tistgħu tagħtu l-ewwel offerta ta' 5,000 euro u jibqgħu tilajn u mbagħad nofshom ħajmorru għal karità ta' Grill for a Reason fajn. Ti biex jibdu l-iskejjel? Pulp hija nofs li oħor tażlu NGO intom il xaħat li tixtiequ tgħinu u dawk il-flus imorru għal propjament għal dik l-organizzazzjoni. Dak kollox għallum inħajrukom biex l-ħin li ġej terġgħu tkunu magħna.